Il-lob tal-pajjiżi żgħar li se jsir bejn l-aħħar ta' dan ix-xahar u l-bidu ta' Ġunju se jkun qed jixxandar ukoll fuq l-istazzjon 1. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru responsabbli mill-isport, Clifton Grima, qal li ntlaħaq qbil biex ix-xandir nazzjonali jikkordina x-xandiriet bejn it-tlet stazzjonijiet il-kbar li flimkien se jpoġġu riżorsi tagħhom biex ikunu jistgħu iwaslu l-lob għand in-nies. Il-Ministru sostna li dan il-lob huwa tal-atleti u l-isportivi daqs kemm huwa tal-poplu u b'hekk sostna fuq l-importanza ta' dan il-ftehim. Il-pubbliku se jkun jista' jmur jara l-lob fil-faċilitajiet sportivi fejn se jsiru. Iżda waqt il-lob se jkun hemm trasmissjonijiet oħrajn marbuta ma' kull kompetizzjoni. Fost dawn se jixxandru intervisti tekniċi, intervisti mal-atleti u koll loti tal-medalji li rebbieħa. Nagħtu l-appell tagħna lill-pubbliku Malti sabiex imur fil-faċilitajiet sportivi, ħafna minnhom ġodda uħud minnhom rinnovati sabiex jagħti s-sapport tiegħu l-ambaxxaturi tagħna. Intqal li fit-12 ta' Mejju se jkun qed jitħabbar il-kontinġent Malti f'dan il-lob. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar tkellem dwar l-aħħar preparamenti li għaddejjin bħalissa. Issa naqorbu l-aħħar kleġġiema tiegħu, il-preparazzjonijiet huma kollha għaddejjin b'ritmu maġġel, akkomodazzjoni, sigurtà, saħħa, whatever, bidu bda xejn. Ħajjem bdaw koll xogħol, beda xogħol diġà fuq il-fosos biex jibda jintrama l-infrastruttura għall-lob tal-ċerimonja tal-ftuħ. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ se ssir fid-29 ta' Mejju fid-9:15 ta' filgħaxija fuq il-fosos tal-Furjana.